Il-Partit Nazzjonalista jibqa' ma jagħtix garanzija li l-kontijiet tad-dawl bih mill-ġdid fil-Gvern ma jerġgħux xolew. L-aħħar minn sensiela ta' esponenti nazzjonalisti li naqsu li jagħtu din il-garanzija matul din il-kampanja elettorali kien il-Ministru Jason Azzopardi. Tiegħek anke li jisma' f'termini ta' euro. F'kemm ħajkun qegħdin jorsu il-kontijiet? Il-Partit Nazzjonalista qiegħed jintrabat bejn 7% u 26%. ċara ħafna il-weda, l-impenn, ir-rabta ta' kemm ħatkun ir-roħs bin-night tariff. F'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali Jason Azzopardi qal li n-negozji jkellmu ħafna fuq il-weda tar-roħs fil-kontijiet matul il-lejl biss li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Mistoqsijiet kemm immedjatament se jkunu qed jorħsu b'din il-weda l-kontijiet f'termini ta' euro jekk ikun hemm gvern ieħor immexxi mill-Partit Nazzjonalista, Jason Azzopardi qal biss li l-weda hija ċara. Kif diġà ntqal kemm il-darba minn diversi esponenti tal-gvern, inkluż il-Prim Ministru, inkluż il-Ministru Tonja Fenek, il-garanzija li qegħdin nagħtu hija ċara daqs kristall. Aħna niggarantixxu li nixtru l-enerġija tagħna bl-aħjar prezzijiet, bl-orħos prezzijiet possibbli fis-suq. Dan ir-roħs li qed ikun imwiegħed mill-Partit Nazzjonalista skont Jason Azzopardi se jsir fost l-oħrajn l-investiment f'pipeline tal-gass li l-Partit Nazzjonalista qed iwiegħed li se ssir b'finanzjament mill-Unjoni Ewropea. Fir-realtà iżda kif ikkonferma l-istess Azzopardi, l-Unjoni Ewropea tista' tiffinanzja biss massimu ta' 30%. Il-bqija tan-nefqa irid joħroġu għall-Gvern. Il-finanzjament tal-Unjoni Ewropea għal dak it-tip ta' investiment jista' jasal anke sa 30%, ċifra sostanzjali.